Alla tanti hobni lili illi jien qoddimu mandejx niddejjaq nara naraf id-djufijiet tiegħi. Għax lili Alla jħobni b'dawn id-djufijiet tiegħi. U din hija verità li rridu nżommuha mhux biss quddiem għajnejn imma f'moħħna f'qalbna. U hija verità li tmur totalment bil-maqlub ta' kif trabbejna. Għaliex? Kif trabbejna aħna? Jien inħobbok jekk. L-imħabba dejjem ikkondizzjonata. Jien inħobbok jekk tobdini. Jien inħobbok jekk tagħmel kif ngħidlek jien. Jien inħobbok jekk ma tagħmilx, jien inħobbok jekk dejjem jekk. Alla lilna jħobna mingħajr jekk. Alla lilek jħobbok mingħajr jekk.